Taħsbuni ċasta, imma jien kollox naf. Araġi. Dak għandu grazzja ma' dik, imma dik lanqas idea, dik tgħix kemm tħoff tiftaħar u dak tgħix kemm jistħi minna u dik flok tfarfar l-amara tfarfar mix-xogħol, l-oħra tfarfar sew u ma gednuma dejjem sal-art, hawn oħrajn dejjem bin-nervi u daw it-tnejn kemm huma supervi, dik trida tal-irjali. Imma żomm, minflok noqogħdu nparlaw fuq in-nies, mhux aħjar naqraw xi ktieb. Kem kienu ħsiena dawk il-biskottini. Basta, tgħid li Coca Prima. Għasan ġabt tindoq, ara, ċan għamil. Uwija, naqraw ktib. Il-praspar ta' Orsettu, il-loba virtuali. Orsettu u sieħbu Peppu l-Panda kienu qed jilagħbu loba virtuali. Peppu l-Panda kien stiden lill-Orsettu u qattaw ġurnata jilagħbu flimkien. Orsettu fil-logħba għażel li jkollu xaru twil u bil-kostum ta' kavallier. Kemm kien jidher tal-ġen bix-xabla f'idu. Peppu l-Panda fil-logħba għażel li jkollu kappell roża twil ġej għall-ponta u daqna bajda ta' saħħar. Kemm kien jidher tal-ġen bil-bakketta maġika f'idu. Flimkien, iż-żewġ orsijiet skoprew bosta teżori sbieħ ġoerin taħt il-baħar, mitfuna ġa bosk u anka ġo ħal-qarzella. Salvaw lill-Prinċipessa Marjella fit-torri tagħha u lir-re li sakruh ġa gaġġa mdendla mis-saqaf. Iltaqgħu ma' bosta ħbieb li jgħinuhom fit-triq u sabu anke dewwa li jagħmluhom triqathom diffiċli. Qatlu draguni flimkien, solvew il-problemi tal-raħħala, taru fuq dar għasfur kbir. Rikbu salla li nislithom bħal żurżieqa, ġa kaldarun kollu deb u ħafna aktar avventuri. Kemm ħadu gost, meta niżlet ix-xemx, Peppu l-Panda beda jittewweb. Aħjar nieqfu hawn għallum Orsettu, għandi n-nas u sejjer norqod. Orsettu ħassu diżappuntat, xtaq jibqa' għaddej, imma ma qal xejn. U wara li ringrazzjah, telaq lura u mar jorqod fl-orfa tiegħu. Meta x-xemx ġat telet, Orsettu mar ħabbat il-bieb tal-orfa ta' sieħbu Peppu. Ħadd ma fetaħlu, Orsettu reġa' ħabbat. F'daqqa waħda tfaċċa Peppu minn warajh, kien ġej mix-xirja. Ora x'qala l-baħar, staġeb Peppu. X'għandek bżonn, Orsettu? Ġejt biex inkomplu l-logħba. Skużani, Orsettu, imma m'għandix ħin illum. Għandi ħafna qaddijiet. Trid tidħol għall-belate minn flok laqjetaw? Le, grazzi. Allu Orsettu mdejjaq. Kif seta' jilgħab il-logħba issa? Ġietu idea. Sejjer nixtri kaxxa tal-logħob. Saħħa. Saħħa, jiġbu Peppu. Lanqas bis-sofra li jgħin nindaħħal ix-xirja, gerger Peppu. U Orsettu telaq lemmu ġera sal-ħanut tat-teknoloġija. Nofsja wara kien fl-orfa tiegħu jissettja l-kaxxa tal-logħob. Mela dik hemm u dik hawn? Naħseb kollox lest, qal Orsettu. Xinxel il-kaxxa u ra l-logħba tidduq qudiemu, għajnejh bdew ileqqu bil-ferħ. Evviva! Seta' jgawdi d-dinja virtwali kull meta rritu u Orsettu beda jilgħab. U jilgħab, u jilgħab, ix-xemx niżlet u baqa' jilgħab. Ix-xemx reġgħet telat u baqa' jilgħab. Ix-xemx niżlet u telat, niżlet u telat, niżlet u telat. U Orsettu baqa' jilgħab. Ġurnata minnhom ġie jħabbatlu Peppu. Iftaħli, Orsettu! Orsettu gerger, waqqaf il-logħba u mar jiftaħlu. Xi trid? Peppu ħaqata tal-baba u xirra lill-Orsettu. Għajnejh ħomor nar, b'daqna twila, zaqdaq xiex, daru mawweġ u jinten seba pesti. Issa, fejna dik? Uwi, dejjem fl-aħjar biċċa u f'dejjem hekk, dejjem. Ġejja!